Irridu nifmu li dan il-pajjiż ħadaq għaliex għandna gvern illi ħataf l-istituzzjonijiet kollha. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista illi saritlu mill-professur Endru Azzoppardi waqt il-programm tar-radju Endru Azzoppardi on 103. Rridu nifmu li dan il-pajjiż nieżel l-isfel għaliex għandna gvern illi ħataf l-istituzzjonijiet kollha. U jekk għandna jew kellna xi dubju jekk ħatafx l-istituzzjonijiet il-gvern, ħares daqsxejn ġara fil-Parlament il-ġimgħa l-oħra. Malli inti kellek sitwazzjoni illi minkejja li fl-aħħar kellek kumitat tal-standards li vvota unanimament tajjeb fuq ixu, kellek imbagħad l-speaker tal-Kamra li jibgħat ittra fejn suppost kienet ittra illi twissi li twiddeb u kienet ittra li tinforma. Bernard Grech qal li l-kejl tal-gvern ta' Robert Abela mhux qed isir b'mod ugwali ma' kulħadd bħalma ġara fil-każ tad-deputat Rosien Kutajer. Din id-differenza fejn hemm liġi għall-allat u liġi għall-annimali. Dispjaċini ngħid il-kelma annimali għaliex ħadd m'għandu jiġi meqjus u trattat ta' annimali f'dal pajjiż. Kulħadd għandu id-dritt li jiġi trattat bl-istess mod. Kien għalhekk li din il-ġimgħa l-Oppożizzjoni resqet abbozz ta' liġi li se jemenda l-att dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Abbozz li permess tiegħu l-Oppożizzjoni qed turi li l-Parlament verament għandu jkun l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ma jeskludix li jittieħdu azzjonijiet addizzjonali jekk ma jkun hemm ebda azzjoni min-naħa tal-Gvern. Jien nemmen li għandi nibqa' nwassal il-messaġġ, għandi nibqa' nipparteċipa, għandi nibqa' nidħol Parlament, però ma neskludix li at any point iva nieħu kolazzjoni. Bernard Grech tkellem ukoll dwar kif l-Istazzjon Nazzjonali jinsab maħtuf mill-Gvern u sar notice board tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Ministri u d-Deputati tal-Gvern. Dwar il-bidla fil-klima huwa qal li l-Partit Nazzjonalista qed ikun proattiv anke f'dan ir-rigward fejn qed jipproponi li tkun indirizzata l-ħsara qed issir fl-arja tagħna. U għamel referenza għan nuqqas ta' pjanar fil-infrastruttura ta' pajjiżna fejn għandha tkun indirizzata il-problema ta' traffiku mhux biss billi jsir twessiħ tat-toroq. Bernard Grech enfasizza l-importanza li nieħdu ħsieb ir-riżorsa naturali l-iktar importanti f'pajjiżna, dik tal-ilma. Dwar il-kannabis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-partit għamel konsultazzjoni ma' diversi organizzazzjonijiet u l-gvern wara b'mod ċar li ma rridx jisma' minn dak li qed jgħidulu l-esperti. Dan huwa gvern li suppost, huwa gvern li jisma', dan huwa gvern li ma jagħti każ lil ħadd, lanqas lill-psikjatri. Għandna psikjatri li qed jikteb regolarment pubblikament u qed jgħidilna fuq il-ħsara kbira partikolarment fuq it-tfal u żgħażagħ tagħna. Bernard Grech qal li l-priorità assoluta bħalissa għandha tkun illi Malta titneħħa minn fuq il-lista griża għaliex minħabba dan kollu qed tkompli tittappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Għaddejna minn Manival, ittikkejna kaxxi kollha. Imma mhux qed jimxi il-qudiem għaliex ġejna greylisted. Ġifieri fuq rasna għandna ċertifikat fejn qed jgħidu dal-pajjiż huwa imtebba. U għamel aċċenn ukoll għal 85,000 persuni li qed jgħixu fil-faqar kif ukoll il-problema tal-għoli tal-ħajja. U dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs, Bernard Grech qal li ma jistax ikun li dawn il-persuni nibqgħu nittrattawhom b'nuqqas ta' dinjità. Pożizzjoni se tibqa' tagħna iva li aħna nkunu qegħdin hemmhekk għal vulnerabbli kollha, inkluż il-persuni li qegħdin fir-riskju tal-faqar, li qegħdin jgħixu l-faqar, li għandhom diffikultà biex jgħixu, lil persuni li m'għandhomx vuċi, lil persuni li għandhom diżabilitajiet imma mbagħad għandhom ukoll abilitajiet oħrajn u lil persuni bħal ħabsin li qegħdin propju skuntaw sentenzi imma jixirqilhom xorta waħda illi nitrattawhom bid-dinjità li tixirqilhom. Marija Franca Lanza, Annet News.